razza nisimok tkellimna l-lum fiskit il-kelma tijek tkun id-dawl l-għodwa tajba lil kulħadd lilkom hawn preżenti u dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija, il-liturġija tal-10 ħadd ta' matul is-sena. Sejjer noff il-Quddisa għall-ribieħ ta' Manuel Aġus u l-familja Kassar fil-waqt li nistieden lilkom biex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru dan is-sakrifiċċju tal-Quddisa. Int li tiftaħ dirajk beraħ lil-midinbin u dan tagħmel biex taħfrilhom u tinsaħ ħtijithom mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb u għax ir-raj tajjeb taraf in-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int li ġejt fid-dinja sirt bniedem bħalna biex tifdina u s-salvana mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokuntana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintejn. Ħuti. Sal-lum stess kull meta uliet Iżrael jaqraw il-liġi ta' Musè hemm velu fuq qalbhom. Dan il-velu jitneħħa meta jerġgħu lura lejn il-mulej. Għax il-mulej huwa l-Ispirtu u fejn hemm l-Ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Aħna l-koll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal fmera il-glorja tal-mulej. Qegħdin ninbidlu fl-istess ġbija minn glorja għal glorja skont ma jagħtina l-mulej li hu Spirtu. La darba għal ħnina ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru ma naqtgħux qalbna. Jekk imbagħad l-Evanġelju tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja dal-milhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jaraw jiddi id-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li hu xbija ta' Alla. Għax aħna l-Ġesu, il-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna. Aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal ħajiddi id-dawl mid-dlam. Dak hu li jidda fi qlubna biex jagħtina id-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna, jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Ħanisma xi jgħid Alla, il-mulej islim xandar, qribi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu.
jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom komandament ġdid jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu il-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuh. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuh jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu in-nar tal-infern. Mela, jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mmur l-ewwel irranġa ma' ħuk u imbagħad ejja talla l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-iktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik f'idejn l-imħallef u l-imħallef f'idejn il-għassies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek li minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Smajna silta oħra mit-tieni jittra ta' San Pawl lill-Korintin. Tqila biex tfissirha tqila. Imbagħad smajna wkoll Ġesu jkompli id-diskors tiegħu li aħna nsejħulu tal-muntanja, tal-beatitudni, San Mattew. Iż-żewġ siltiet kemm Pawlu u iktar Ġesu juruna it-tħassib tagħhom, l-inkwiet tagħhom biex in-nies isalvaw ruhom. Din il-preokkupazzjoni li toħroġ minn dawn iż-żewġ siltiet, Pawlu u Ġesu. Pawlu qed jikteb in-nies u jgħallimhom u jgħidilhom illi n-nies tiegħu l-Iżraelin, Pawlu kien Iżraeli, kien Ludi, jaqraw iva l-liġi ta' Mosè, jiġifieri jaqraw il-kumandamenti, imma għandhom xi ħaġa li żommhom, hemm velu. Il-velu jagħti, jaħbi. Hemm xi ħaġa li tfixkilhom li ma jistgħux jagħmlu passi l quddiem. U Pawlu qed jinkwetat. Dan il-velu jitneħħa meta jerġgħu lura lejn il-mulej. Meta l-bniedem jersaq bis-sinċerità kollha mingħajr kantunieri ta' xejn, jiftaħ qalbu, hemmhekk allura dan it-tfixkil, dan il-velu jaqgħad, jispiċċa. U għalhekk Pawlu jkompli jgħid huwa l-Ispirtu hija kapital, l-Ispirtu Santu. Fejn hemm l-Ispirtu hemm il-ħelsien,
hemm il-libertà, hemm li wieħed jista' jifhem aħjar it-tagħlim tal-Vanġelu. Issa dan l-istess ħsieb ta' preokkupazzjoni qiegħed ukoll fil-Vanġelu. Ara Ġesu kif jibda s-silta tal-lum. Qed jgħidilhom kliem qawwi tafux, qawwa ħafna. Għal Ġesu m'hemmx kantunier ħuti, jew miegħu minn mhux miegħi u kontra tiegħi. M'hemmx fin-nofs għal Ġesu. Ara xejn Ġesu, ngħidilkom li jekk il-ħajja tagħkom ma tkunx ħafna aħjar, kemm qawwi dal-kliem, ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej. Issa dawn iż-żewġ kwalitajiet ta' nies, il-kittieba kien grupp ta' nies magħżul, kellu il-warrant jiġifieri il-permess li jikkopja. Dakinhar ma kienx hemm fotokopier u ma kienx hemm internet u ma kien hemm xejn. Allura kif kienu jaslu l-kodba, il-Bibja, l-Antik Test, billi jikkopjaw minn manuskritt għal manuskritt ieħor. U min kien jagħmel dan ix-xogħol mhux kulħadd seta' jagħmlu, kien irid ikollu l-permess mingħand il-Lut. Għax inti nikkopjajt il-kelma t'Alla, imbagħad ħatejt il-kelma t'Alla. U min kien jagħmel dak ix-xogħol kien jkollu ċertu grad li ta' qdusija, jagħmel ċertu talb isum il-permess u Alla ħares jieħu xi żball waqt li qed jikkopja għax il-kelma t'Alla ma fih żbaljej ifhmu l-ħsieb. Mela l-kittieba kienu nies ta' din il-kwalità. L-istess il-Fariżej, aħna għandna idea ftit żbaljata tal-Fariżej, tafux. Veru li kienu esaġerati, veru li imma l-iskop tagħhom kellhom ħafna tagħlim sabiħ. Pereżempju kienu jemmnu fl-anġeli, kienu jemmnu fil-qawmien mill-imwiet. Il-Fariżej dan maħna minn għalijonna nikkondannaw. Issa Ġesu x'inhu jgħid? Qiegħed jgħid lilna. Jekk mill-mod kif intom tgħixu il-ħajja tagħkom ma tkunx aħjar, anzi, preċiż irid inkun ħafna aħjar minn dawn iż-żewġ kwalitajiet ta' nies, il-kwalità ix-xirka l-għaqda tal-kittieba u x-xirka u l-għaqda tal-Fariżej, jekk il-mod kif intom tgħixu, kif iġġibu rwieħkom bejnietkom, fil-familji tagħkom, ma' sħabkom, il-ħajja tagħkom ma tkunx vera taqbel mal-Vanġelu aħjar minn dawn, ma ċar Ġesu, ma tidħlux fis-saltna ta' Smewwiet, għax ma jgħidx fis-saltna t'Alla. Għax ma jgħid ta' Smewwiet, għax San Mattew kiteb il-Vanġelu tiegħu lil-Lut, komunità ta' Lut, u l-Lut isem t'Alla ma jsemmuhx. Allura fuq is-saltna ta' Alla, ara Luqa jgħid is-saltna ta' Alla x'Luqa kiteb ir-Rumani, Mattew ma jgħid minflok is-saltna ta' Alla jgħid is-saltna ta' Smewwiet, il-ġenna, pajjiżna. Mela l-ħajja tagħna qed jgħidilna Ġesu biex nidħlu hemm irridu ngħixu ħajja tajba. Dak li jgħid Sant Wistin, premju kbir jitlob xogħol kbir. Il-ġisem tiegħek ma tistax tħajmu żejjed. Għax ir-ruħ u l-ġisem kemm biex jagħmlu t-tajjeb u kemm biex jagħmlu l-ħażin, iridu jaħdmu flimkien. Imbagħad Ġesu jtina l-eżempji. Toqtolx, u ma ngħidlek mhux biex toqtol, anke tinkorla r-rabja, dik ir-rabja li toħroġ mill-qalb, dak li qal Ġesu band oħra li joħroġ mill-intern tal-bniedem, dak jinkorla r-rabja u ma tistax toqqafha. Imbagħad Ġesu jgħid ikompli
ħsibek hemm biex tgħix fil-paċi ma ta' madwarek. Għax jaqbillek tajjeb u tgħix fil-ħajja minn din id-dinja stess fil-paċi u s-sliem. U għalhekk ħut il-eżies ejjew nitolbuh il-Ġesu biex aħna il-ħajja tagħna tkun ħajja il-mod kif ngħixu, il-mod kif naħdmu, il-mod kif inġibu ruħna, il-mod kif naħdmu, tkun ħajja li taqbel mat-tagħlim tal-Vanġelu. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu dal-għodu will-Alla missier sabiex inwettqu il-pjan tiegħu. Sabiex fisem il-Mulej Ġesu il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem il-bnedmin lesta biex taħfer nitolbu. Sabiex il-bnedmin jgħixu fis-sliem bejniethom mhux taħt il-qawwa tal-liġi imma mħeġġin mill-imħabba nitolbu. Sabiex il-ġustizzja tirrikonoxxi id-drittijiet tal-fqar tar-romol u tippromuovi tqassim tajjeb tal-ġid nitolbu. Sabiex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna nitolbu. U Alla intaf li aħna mhux dejjem kapaċi inħobbu u narfu, għatina nitolbu l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu nistgħu noffrulek dak li inti stess titlob minna. Bi Kristu Sidna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ixħed mulej ħarsa tat-tiba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom nerfaw lubna l-fuq. Nidżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fejn intoġbok kollox iġġedded. Lilna wkoll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu għax għad li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu b'demmu li xerred fuq is-salib qaqqad fis-sliem il-ħlejja kollha. Għalhekk intollejtu fuq kollox u hu sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rida tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda Qaddis.
Smewit u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smewit imbirek minn ġej. Osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis ta' sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħaj, tali disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadrija tiegħek Emanuele Aġus u l-membri tal-familja Kassar. Daħħal lilhom u l-erwieħ fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu. Imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih ejjew ngħidu t-talba li jgħallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema, ħobżna ta' kuljum, aħfrinna dnubietna. La ddaħħalniex fit-tiġrib, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tineħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi
id-nubbiet tad-dinja ħen jinaħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ejjew minn qalbna nirringrazzjaw il-Ġesu għat-tagħlim li smajna u l-Ewkaristija li rċivejna. Nitolbuh il-Ġesu biex ikompli jkun ta' wensa għalina fil-mixja tagħna lejn is-saltna tas-smewwiet. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunietna
u nimxu l-qudiem fit-treq it-tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Jinfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, u l-Isbaħan bil-fe tal-qlub safjin. Bnani tolbu għallimna dejjem iżjed, lekin